Għaddejjin ix-xogħlijiet ta' restawr fuq il-Knisja tal-Madonna tal-Ħniena fil-Qrendi. Dawn jagħmlu parti mill-71 proġett ta' restawr attwalment fidejn id-Direttorat tar-Restawr. Il-Knisja iddedikata l-Madonna tal-Ħniena tmur lura għal madwar l-1650 u qiegħda fuq sit fejn qabel kien hemm knisja oħra. Din tal-aħħar fil-fatt kienet il-posta qima prinċipali fir-raħal ta' Ħallew, raħal żgħir li kien bejn il-Qrendi u ż-Żurrier u li għad hemm xi fdalijiet tiegħu. Il-bini ta' knisja ġdida sar minħabba li l-knisja kienet saret żgħira wisq għad-devoti Marjani. Fuq barra l-knisja għandha karatteristiċi interessanti u sbieħ li ġew miżjuda mal-istruttura ewlenija mal-medda ta' żmien. Il-knisja wkoll ma' żmien żidula qampina. L-ewwel fażi tar-restawr se tiffoka fuq il-parti ta' barra, bl-intenzjoni li ma jibqax dieħel aktar ilma tax-xita fl-istruttura. Ir-restawr fuq barra se jinkludi tneħħija bil-galbu ta' materjali bbażat fuq is-siment, il-bdil ta' ġebel li huwa deterjorat b'mod estensiv, il-konsolidazzjoni ta' ġebel li qed ifarfar, tindif ġenerali tal-faċċata minn ħmieġ u depożiti oħra li akkumulaw matul iż-żmien u r-restawr tal-aperturi tal-injam. It-tieni fażi mbagħad se tifoka fuq ġewwa tal-binja fejn f'dan il-każ ir-restawr sejra tneħħija ta' saffi varji ta' żeba li ġew applikati fuq il-ħitan ta' ġewwa. Bilan li jinstab x'kienet l-iskema ta' kuluri oriġinali biex terġa' tinżebaħ kif kienet. Il-proġett mistenni jitlesta fi żmien 20 xahar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.